Workers Union minn dejjem kienet minn ta' qoddim fejn tidħol l-igwaljanza. Dan nafuh u nafuh minħabba t-tlet politiċi soċjali li hija kienet adottat fil-Kungress tal-2009. Li ma' politiċi soċjali kienu jirriflettu dan li l-International Labour Organization li aħna affiljati magħha kienet u għadha tippromuovi fuq livell internazzjonali. Dawn it-tlet politiċi kienu indirizzaw l-ugwaljanza bejn il-ġeneri, il-migranti u l-persuni LGBTIQ. Kienu tlet politiċi li jippromovu jissostnu li s-soċjetà Maltija għandha tkun aktar soċjali u inklusiva għal kulħadd. Illum il-ġurnata fejn daħlu aktar drittijiet ċivili fis-soċjetà tagħna, ħassejna l-bżonn li jkollna politika li tirrifletti aktar is-soċjetà tagħna, u anke l-liġijiet ovvjament. Għaldaqstant tfasslet din il-politika li nbniet fuq tliet politiċi preċedenti. Fil-fatt, wieħed jista' jinnota li f'paġna 2 il-liġijiet kollha li din il-politika qiegħda tirrispetta u tħaddan. Politika li se tipproteġi lill-membru minn diskriminazzjoni diretta u anke dik indiretta meta japplika xi pożizzjoni ġewwa General Workers Union, kif ukoll kif membru jista' jinvolvi ruħu aktar fil-General Workers Union sabiex ikompli jsaħħaħ l-ugwaljanza fl-organizzazzjoni u fis-soċjetà tagħna. Kulħadd għandu jingħata l-istess opportunitajiet. Kull persuna għandha tingħata l-opportunità biex ittejjeb il-ħajja soċjali tagħha. Kulħadd għandu jingħata l-opportunità tal-edukazzjoni u ta' taħriġ fuq il-post tax-xogħol biex ikollu l-opportunità li japplika għal xi kariga għolja li tista' tinħoloq u bekk itejjeb il-ħajja kemm tiegħu u ta' dawk li għalih. Nemmen li l-libertà u l-ugwaljanza huma valuri fundamentali li kull persuna għandha jkollha biex ikollna soċjetà b'saħħitha fejn kulħadd ikun jista' jgħix kuntent u kif inhu xieraq għad-dinjità tal-bniedem. Għalhekk naqbel ma' din il-politika tal-ugwaljanza li General Workers Union qed tersaq qudiemna llum. L-sfida primarja hija l-biża'. U l-biża' hija tajba wkoll. Il-biża' hija tajba sakemm jinnexxielek tikkontrolla. U hemm linja mill-fine line bejn fejn il-biża' tikkontrolla għalli tmur ħsibijiet estremistiċi. Il-biża' tgħinek biex tipprepara ruħek. Il-biża' għandek tgħinek biex ma tħoss affarijiet for granted. Iżda ma tix iċċajpar ir-relazzjonità u l-ħsieb tagħna. Fi dawn huma valuri fundamentali għalina. Kemm il-darba fuq post tax-xogħol smajna statements ħadulna xogħolna. Smajni għazbu, ħadulna xogħolna. Bil-mudell ekonomiku li għandna nafu u hija fatwali li din mhux vera. Anzi, illum id f'ċirkostanzi fejn imur fuq kumpanija u kważi hemm problema biex nikbru biex il-kumpanija tikber biex jienu mbagħad eventwalment immorru nġibu kundizzjoni aħjar għax m'hawnx biżżejjed ħaddiema. Dik hija realtà. Dawk huma fatti. L-ugwaljanza li għalija huwa importanti ħafna. Għaliex? Għax inkont diskriminat fuq il-post tax-xogħol, kont diskriminat minħabba twemmin tiegħi. Kont diskriminat għax bħalek tħaddim tat-tarsna lili bla rispett ta' xejn millum għal-għada qaluli tiġix għax-xogħol mingħajr ma tawni ċans niddefendi ruħi. U dan ma jservikx għas-sempliċi raġuni għax m'għandekx għajnejk blu. Forse qed tgħiduli ġibt eżempju ftit tas-sur Jesmond. Imma dan l-assurdità jgħaddu minna kuljum ħaddiema li ssir kull tip ta' inġustizzja magħhom għas-sempliċi raġuni għax xi ħadd isib jarhom differenti milli hu. Irridu nammettu li fl-aħħar snin Malta għamlet qabżiet kbar fejn tidħol l-ugwaljanza. Imma rridu nammettu wkoll li sfortunatament taw ħaddiema li fiskiet xorta għadhom ħabtu wiċċhom ma' diskriminazzjoni fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Kif nistgħu niġġeddu u dawk il-prinċipji nwettquhom li bdejna bil-Kostituzzjoni prattikajnihom dejjem ħaddannihom dejjem, anzi ħafna mill-kritika li jkollna aħna u għaw nara ġew Farrugia u l-Andreġi li diskutejna li ħafna mill-membri tagħna jgħidulna ma jien jekk naħdem iżjed għaliex kulħadd ħajjeħu daqsi. Jew jekk jien naħdem iktar minn ħadd ieħor għaliex jien għandi nieħu daqs ħadd ieħor.
jew inqas minn ħaddiem. U dak li dejjem xpruna li aħna kulħadd ugwali għabbażi tal-ħiliet u tax-xogħol li jwettaq. Fil-grupp tas-segretarji, kemm fl-eżekuttivi, kemm fil-kunsill, approvajna daw il-bidliet. U llum ħalbieraħ nerġa' nħeġġiġkom biex tapprovaw dan, biex nimxu l-qudiem, biex il-politika li dejjem ħaddanna minn żmien Reġi Miller l-ugwaljanza mhux biss inħadnuha imma nagħmluha xi ħaġa li naħdmu biha l-ħin kollu, kuljum. Nirringrazzjakom.